Studju li sar minn Dr. Ingrid Lanfranco, counselling Psychologist u Family Therapist kif ukoll kap tad dipartiment tal-Istudju ta', ta, ta Tfal u l-Familja fl-Università ta' Malta, wera li meta wieħed jifoka fuq ir-relazzjoni il bejn il-koppji mhux biss jibbenefikaw huma imma jkollhom effett pożittiv mat-tfal fil-każ ta' ġenituri. Dr. Lan Franco l-indirizzat l ħarlaqa tal-kabinet man nies it-tlieta f'dar San Giuseppe, Santa Venera, i-proponit li l-gvern korsi bazat fuq l-istess studju biex ikun jista' jimplementaħ fil-ħidma soċjali tiegħu. I spiegat li fil-kors fejn diġa parteċipaw numru ta' ġenituri għandu lan li jitnaqqas il-parent il-burnout u abbużi fuq it-tfal. Flus investiti fuq ġenituri biex nissaportjaw il-ġenituri għatmu ma' moħlin għax ikollom rizultat tajjeb għas-soċjetà fejn ikonna ġenituri u familji iżjed b'saħħithom. Waqt l-istess kabinet li kellu tema prinċipali tas soċjal u ġew elenkati l-iżviluppi li dan il-qasam raf pajjiżna, inkluż kif il-baġit allokat irdoppja fuq 12 il fu sena ilu, tkellmu mistidna oħrajn dwar aspetti relatati. Dr. Clarissa Sammuċerri, senior lecturer fid-Dipartiment tal-Istudju ta' Tfal ta u l-Familja fl-Università ta' Malta, tkellmet dwar kif fl-imkien ma' tim ta' esperti ħadmu biex iskopru l-mod ta' kif pajjiżi oħrajn għamlu risk assessments u qalbu dak li sabu għal Malti biex illum jista' jintuża f'pajjiżna għal benefiċċju tal-poplu. Nemmen li dan huwa siwi u importanti naħdmu jfid, li -ministru, l ministru l-Dr. Michael Falzon u l-kollegi tal-fiduċja u disponibilità ta. biex ix-xogħol tagħna dejjem ikun infurmat minn prattika xjentifika u etika. Ingrid Baldacchino, li family therapist, spiegat kif minkejja lajnuna kolla li tenata, xorta wahda et jaraw il-problemi bejn il-familji. Għalet li dan kollu fl-imkien mal-użu eċessif ta' teknoloġija li faċilment twassal għal firda bejn it-tfal u l-ġenituri jista' jiġi evitat b'intervent fuqtu u jgħin li t-tfal fil-kura ta' s saxha mentali u għaljen limitata. Kem il-familji, kem il-ġenituri l-uliet fil-familji tana għadin jidġildu għal ħajja li dejjem toffri iktar bilanċ. Lino De Bono, li l laqda tal-pensionanti tal general workers Union, spiega kif fl-aħħar snin u maraw titjib sostanzjali fejn jitħlu l-pensionijiet u esprima sodisfazzjon li l-gvern zit il-kola addizjonali mal-pensioni biex anka l-anzjani kunu jistaw jiexu ħajja din jituża. Laqda tal-pensionanti din nota b-sodisfazzjon kif il-gvern fil-baċista l-aħħar snin bada jati l-ammont tal-kola kif kol iżid dan l-ammont biex il-pensionanti kun pensionanti e pozizjoni l mal-bżonni tal-ħajja debono għalu kol li bħala għda il-taqaw ministru responsabli mil politika soċjali Michael Falzon i proponew li l-anzjani ta' aktar minn menin sena għandu jina aġġustament preferenzjali maġustament preferenziali min ħabba fl-istessħin ringrazzja l-ministru u l-segretarju permanenti Mark Musu għal kooperazzjoni l-dejjem sabu min għandon fl ħarsnin l-interventi li saru mill esperti u rappresentanti tal tal ik-kumplimenta u messaċ li għadda l-prim-ministru Robert Abela fl-istess kabinet mannis fejn tenna l, l gvern biex jibqa' jaħdem biex ma jħallil ħadd fis-soċjetà jaqalura, x'prunat mill-prinċipju tal-ġustizzja soċjali.